Brian Tonna ta' Nexia BT jippubblika dokumenti li għadda l-Maġistrat Aron Buġeja u li jipprovaw bla ebda dubju li kien l-ultimate beneficiary owner tal-kumpanija Egrant. Il-kumpanija il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia u l-Kap allegaw li hija ta' Michel Muscat. Fost oħrajn, Brian Tonna ippubblika dokument li juri kif iż-żewġ kumpaniji mill-Panama li kienu assoċjati ma' Egrant, Dubro Limited SA u Alliator SA għaddew l-isma tagħhom lilu. Brian Tonna qal li id-dokument oriġinali marbut ma dan kollu kien dejjem fil-pusess tiegħu u issa għaddih lill-Maġistrat Aron Buġeja. Il-kopja hija wkoll iffirmata u differenti ħafna mid-dokumenti folozzi li Daphne Caruana Galizia tellet fuq il-blog tagħha. Brian Tonna ippubblika dokumenti oħra. Kien ipprovat ukoll kif Egrant illum hija likwidata u Brian Tonna wera dan bil-provi wkoll. Fl-aħħar jiem kien diġà rriżulta b'mod ċar kemm hija gidba dik illi bdiet Daphne Caruana Galizia illi ipprovat torbot il-kumpanija Egrant ma' Michel Muscat. Wara li saru l-allegazzjonijiet il-Kap tal-Oppożizzjoni u Daphne Caruana Galizia ma ħarġu ebda provi u dokumenti pubblikati jalqu darba l-dejjem dak li l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista provat toħloq fil-konfront tal-Prim Ministru. Bil-Prim Ministru jirreaġixxi b'mod immedjat u jitlob inkjesta maġisterjali għaliex ħadd daqsu m'għandu interess illi toħroġ il-verità.